L-intervista se tiġi wassal ilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura u Lily's Health and Beauty. Għakom għas-16 il-programm mis-sensiela l-intervista. L-usli għakom għat t-diskutu x-xena tal-futbol lokali, preċizament il-kampjonat BOV Premier li l-pandemija sfortunatament waqfet ftit tal-jimilu u kampjonat illi intrabaħ minn Hamrun Spartans. Il-klib li bieħ f'aħna dan il-programm huwa omaġġ żgħir illi għamilna lill-Champions il-ġodda li fisem l-istaff kollu tan-network tal-Antonello Sports Blog biex tieħu l-okkażjoni biex nifraħ lill-plejer, staff, dirigenti u partitarji ta' Hamrun Spartans għas-suċċess miksub li huwa itmin wieħed fl-istorja tagħhom. Il-panel tal-lejla se jkun komposta minn rappreżentanti tat-timijiet li ġew ikklassifikati fl-ewwel tliet postijiet tal-kampjonat BOV Premier li għadu kemm intemm u dawn huma Stefan Sultana li huwa l-assistant coach tal-Champions Hamrun Spartans, Dan Stimvella midfielder ta' Hibernians u Darren Abdilla il-coach ta' Gżira United. Għal-istajn sejn għafam, niftħu s-sipariju fuq il-program tal-lejla u naraw ftit il-mistednin tagħna x'għandhom xejdu lna fuq dan l-istaġun tal-ogħla diviżjoni tal-futbol lokali jgħidu kemm intemm. Stefan, qabel xejn, grazzi tal-li aċċettajt li tattendi għall-programm l-intervista ta' din il-ġimgħa u fuq kollox mill-ġdid tixtieq noħlu l-okkażjoni biex nifirħilkom tas-suċċess miksub minn Hamrun Spartans matul dan l-istaġun. Kem kontu għedin t-istennew li ġa minn dis-sena tilbħu l-kampjonat? L-intenzjoni kwisti li għamilna l-plan tagħna kien li nikkwalifikaw għall-post l-Ewropa. Dak kien l-ikbar intenzjoni tagħna dal-istaġun. Naturalment meta mbagħad beda l-istaġun dejna tajjeb ħafna verba repiet u dejjem konna meta quddiem. L-intenzjoni kienet u mbagħad li kemm jista' jkun tibqa' quddiem. Mas li bdew ġejn ir-riżultati u tara li timijiet oħra għax kien hemm aħna, kien hemm il-ħebs u kien hemm il-gżira li ussiema f'ċertu punt dejjem ħajna konsistenti ma ta' quddiem u mbagħad temmen li jista' jiġi anke għarrieb tal-kampjonat. Dan stien, merħba fuq il-programm tal-lejla, ħajbejn se nixxilhom itemmu l-istaġun fit-tieni post biex hekk għattilet sena konsekuttiva. Ittim li raħal ġdijt rinaxxilu jżom postu mal-ewwel tlieta. Kemm taħseb il-fatt li ħafna mill-plejers attwali ta' ħibs jilagħbu wkoll flimkien ma' tim nazzjonali Malti għen biex tinżamm din il-konsistenza matul dawn l-aħħar tliet staġuni. L-ewwel ħaġa grazzi tal-istadina, naħseb is-sigret tal-ħibs dejjem kien il-nukleju tal-Maltin. Kull sena speċjalment l-aħħar snin il-nukleju tal-barranin dejjem inbidel, dak tal-Maltin baqa' l-istess, jiġifieri. Tista' tgħid l-iskwadra dejjem inbniet mal-Maltin. Inna l-snin twal nilagħbu flimkien naħseb huwa sigret tal-li dejjem bqajna kompetittivi. Naħseb dik hija waħda mill-iżjed affarijiet importanti u parti hekk naħseb kull tim li jiġi qed meta fuq, speċjalment Hamrun, Gżira, dawk li timijiet li jkunu meta fuq, naħseb il-differenza bejn timi oħra tkun il-livell tal-Maltin fl-aħħar mill-aħħar. Però x'taħseb illi jonqoskom biex fl-aħħar mill-aħħar Hibernians jirnexxilkom iġibu t-titlu lura wara l-aħħar titlu li jintrabaħ lura fl-2017? Fem naħseb li żjed ħaġa li forsi qed imbagħtu biha hija l-istabilità tal-barranin kif qed lek trid tal-ħinilu. Naraw tibdilet ħafna anke f'Jannar jiġri nibdew b'ammont ta' barranin fil-bidu tas-season u f'Jannar kemm il-darba ġifieri biddilna tliet barranin, jiġu tliet barranin, ġifieri naħseb il-nuqqas ta' konsistenza fil-barranin naħseb hija waħda mill-iżjed ixhus li batejna fiha dawn l-aħħar tliet snin nista' ngħid.
Dejjem grazzi tal-li aċċettajt l-istedina li tattendi għal dan il-programm. Min-naħa l-oħra, Gżira United wasaltu għal-post fl-Ewropa minn jibda problemi. Kemm kien importanti illi lan Ewropa jintlaħaq matul dal-istaġun? Ħseb illi kull tim illi jagħmel skwadra ġdida dejjem ikollu għanijiet illi jersa ma tafuq. Ovvjament, mhux dejjem faċli, għax nemmen illi hemm tmien timijiet kollha huma kapaċi illi jersu lej post fl-Ewropa. Ovvjament biex tasal hemmhekk trid tkun konsistenti. Naħseb aħna tlieta li għedejna hawnhekk illum wasalna f'dawk il-postijiet għax konna konsistenti. Mhux neċessarjament dejjem konna l-aħjar timijiet, għax bħalma Alta jeb Stefan kien hemm Sliema u kien hemm timijiet oħra li setgħu kienu minn flokna, però nemmen li aħna l-aktar konsistenti. Ovvjament wasalna għal post l-Ewropa. Għal kull klabb, speċjalment Malti, hija tragward importantissima li tkun fl-Ewropa, kemm għal klabb minħabba finanzi u anke għall-motivazzjoni tal-plejers biex inti tkun tista' tattira ċertu plejers meta klabb ikun qed jipparteċipa fl-Ewropa, ovvjament hija attrazzjoni għalih illi jilek dawn il-kompetizzjonijiet. U jkolli dak il-fatt li għandkom diversi plejers esperti bħal Ġun Frasi, Steve Borch, Andrew Cowen, kemm taħseb kienu determinanti biex din is-sena appuntu jintlaħaq dan l-an? Ovvjament din is-sena dan hija skwadra ġdida, jiena rġajt irritornajt fejn is-sena l-oħra jiena ma kontx hemmhekk. Il-klabb ġie fis-sitt post, ma kienx ħassem fil-kompetizzjoni Ewropej u meta bdejna nibnu kien tim relattivament ġdid bħalma wara kollox kien ta' ħamrun ukoll. Fil-fatt mill-plejers barranin li lagħbu l-istaġun ta' qabel kull ma kien hemm baqa' żewġ plejers biss ġifier ġibna barranin kollha ġodda u Maltin aħna bċertu akwisti fosthom Steve Borch li kont ħadimt miegħu l-istaġun ta' qabel. Ovvjament plejer bħal Steve Borch huwa importanti mhux ġast għalina imma naħseb għal kull klabb. Għal raġuni li llum għandu ħafna esperjenza, ġib miegħu ċertu rebħ li akwista ma' klabb ieħor. Allura ovvjament dajnuna għal-klab għal tagħna li għadna rridu nerbu l-ewwel suċċess tagħna fl-era ta' Charlon Page. Il-kampjonat bi fi Premier 2020-2021 kien wieħed uniku hekk kif dan kien wieħed b'16-il tim. Numru rekord għal l-istorja tal-ogħla diviżjoni tal-futbol lokali. Lilhem il-fatt illi l-kampjonat sfortunatament kellu jiqaf minħabba l-pandemija. Kemm taħsbu li dan il-format kien ta' suċċess? Huna opinjoni minn għand tliet membri tal-panel, nista' nibda bik Stefan. Ankun onest, jien ma naqbilx kampjonat 16-il tim, għaliex huma too much għall-pajjiż bħal-Malta, 16-il tim huma ħafna. To be fair, naħseb huwa tim wieħed li tistenna li ma performi għax li kienu l-isla tibgħu b'żewġ punti biss għas-season kollu, ġifieri kull tim beda jagħti logħba li timit l-ħor, pero xorta naħseb li biex tiżdiet il-competition, biex l-lobbiet ikunu iktar intensi, biex ikunu iktar kompetitività, naħseb jiena li anke 14 huma ħafna, naħseb li 10 u 12 ikun l-ideali. Kif qal tajjeb Stefan naħseb naqbel ma' kull punti qal għalkemm forsi meta bela l-kampjonat kulħadd stenna li r-riżultati kienu jkunu ħafna riżultati kbar u ċertu timijiet li niskont sejħulhom forsi żgħar għax l-aħħar mill-aħħar taw ħafna mit-timijiet ta' isfel taw sfida dinja l-kull tim ta' fuq. Ġifieri, però naħseb li kampjonat ta' 16 għal-Malta huwa ħafna, naħseb kampjonat bi 12 u 3 rounds naħseb ikun l-ideali għax ikun hemm iżjed konfronti diretti, ġifieri ta' fuq ikollhom iżjed min ikun daqsxejn taħt, ikun ikollu iżjed ċans jirkupra jekk irbaħ il-konfronti, ġifieri naħseb kampjonat bi 12 il-tim ikun l-ideali kif għedha ġifieri minn 16 naħseb bħalissa bi 12 ikun l-ideali. Jena fil-fatt naqbel sew ma' ħsibtiek Stefan, kif ukoll ma' ħsibtiek Dustin illi il-kampjonat Malti idealment ikun bi 12 biex nixtieq ukoll li nisma' l-opinjoni ta' Darren fuq dan il-format. Ejlek jiena naqbel ma' Stefano Danz. Però ma naħsibx li hija kwistjoni ta' 16-il tim jew le, hija kwistjoni ta' numri ta' partiti. Jekk bħalma qal Danz tieni kollok ċar timijiet bi tliet rounds, numru ta' partiti daqs li kwedim 16-il tim. Jiena ma naqbilx ma' numru ta' partiti.
Il-fatt li kollok 16 tim, jien ma dejanix fis-sens li jekk kollok skwadra għandha xi nbira dejjem forsi jkun hemm lobbiet li tista' telaq il-ħadd ieħor, jiġifieri mhux imma n-numru ta' partiti u l-iżmien illi jkollna fil-kampjonat hemmhekk nara li hija problema. Aħna m'għandniex il-lussu illi aħna tim professjonali illi konna l-opportunità li nejxu l-futbol, illi l-plejers jagħmlu rikveri tajba. Jiena minn żmien dan l-istaġun mhux aħna biss timiet kollha. Illi wara tliet ijiem trid terġa' tilaq. Il-plejers kienu għadhom mhux preparati bżejjed biex jirkupraw jerġgħu jilagħbu lobiet oħrajn. Naf kien hemm żminijiet mit-tim nazzjonali kienet jieqaf ġimgħa qabel minħabba l-impenji tat-tim nazzjonali. Illi ma kienux international days, daw kienu tliet ġimgħat, kieku per eżempju daw tliet ġimgħat kienu ntlabu lok, ma kienux nilabu ħafna fost il-ġimgħa. Ebda kritika lejn it-tim nazzjonali, jiġifieri m'għandax taqsam xejn, aħna nitkellmu biss fuq il-format u kemm jintlabu partiti. Jiġifieri aktar milli il-format u kemm hemm timijiet huwa n-numru partiti. Sfortunatament per eżempju meta ritornajna wara l-vaganzi jien ikulhom il-kalbiet, labna fl-erba' ta' jannar. Meta inti għandek transfer window miftuħa, mela tista' ġib plejers ġodda, kont tixtieq tagħmel mini pre-season, forsi friendly, jew l-aħħar ma stax tagħmel, ma l-erba' ta' jannar jerġa' jibda. Minħabba l-konġestjoni li jkun hemm tal-fixtures. Naħseb dik għandha tiġi konsidrata aktar milli kemm ikun hemm timijiet jew kemm irab nilagħbu fil-Premier. Mela qatteta tajjeb Darin, inti isek favur illi jkun hemm dak il-winter break illi hemm f'pajjiż bħal Ġermanja pereżempju. Jiena għalija hekk naħseb illi at least għandna nibdew 15th January. Ir-raġuni bing illi għal-matlek għandek transfer window mela minn ta' ġibt player inti tkun tixtieq tippruvah fl-iskwadra tiegħek, ovvjament over the Christmas period, u l-unika break illi aħna bħala coaches u players ikollhom biex forsi jistgħu jagħmlu vaganti, għax pereżempju minħabba lew papa inti ma tkunx tista' tagħmel vaganti. Allora dawk it-10 days huma il-mument li tista' issa meta tgħid 10 days off lill-players, ovvjament biex terġa' tirkupra, trid iż-żmien tiegħek. Issa jekk inti l-ewwel fixture tiegħek tkun 4th January, għaddiju vaganzi u għaddiju kollox jekk trid kompleti kompleti. Ġifieri ħejja jiena qabel ma' winter break, jekk qed tittieħu l fejn itina ċertu għalina bħala coaches il-preparament ikun ħafna komplement tal-istaġun. Dustin, qabel ma nagħlqu x'taqt ukoll kumment issa mill-lenti tal-plejer iktar mill-lenti tal-coach. Fem li player jkollu daqsxejn żmien bej partita oħra taffett waġbiri aħna m'aħniex bħal tajjeb Darin. Aħna m'aħniex professjonali biżejjed li għandna staff għar-recovery fejn nagħmlu recovery tajba ġifieri dawma kollha fattur li barra minn Malta jaffordjaw jagħmlu għax għandhom faċilitajiet u jagħmlu recovery sewwa. Ġifieri li tilab lobbiet kull 6 ijiem kellna anke ġifieri 5 lobbiet fi spazju ta' 14-il ġurnata, ġifieri ma naħsibx li għanna ħatana miex possibli. Kemm li jinti ma tistax tilħaq tirkupra bejn logħba oħra u anke fejn tlu injuries, hemm iżjed possibilità li plejer kollu injuries meta jkun hemm iżjed load tal-logħbiet. Jiġifieri se nistaqsik domanda dritta, sa int favur il-winter break bħalma. U minn ħadd. Naħseb ħanejlek, waqfa ta' 15 f'dak il-perjodu ma tagħmilx ħażin, se tagħmel tajba kulħadd. Mhux iktar minn 15 ma naħseb. U mbagħad xorta ikun hemm konġestjoni ta' fixtures lejn l-aħħar. Allura nemmen li waqfa ta' 15 hija biżejjed fil-perjodu tal-festi. Dan stin kellek kont qed titgħu l-argument u waqqaft il-volder nixtieqek li talqu il-winter break. Real kont ngħid li huwa importanti x'inti ovvjament ikollok dak il-break żgħir forsi tal-mielet u mbagħad dejjem li se trid ġimgħatej ġimgħa biex tiqisu kif qal coach Darin minn preseason u għandek ġimgħa jisu biex tipprepara għall-logħba li jkun missa. Jiġifieri naħseb li tkun idea tajba basta l-logħbiet ta' wara jkunu mqas minn tajbin mhux ikun hemm konġessjoni tal-logħbiet daqqa. L-ewwel parti tad-dibattitu ser tieqaf hawnhekk. Ibqgħu magħna li xwara dan il-blokk ta' riklami ser tkompli d-diskussjoni u l-kampjonat bi fi Premier 2020-2021.
tal-fgura għall-aħjar prodotti servizzi ta' sbuħija. Lilies Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Zuru l-paġna ta' Lilies Health and Beauty fuq Facebook għall-iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista fejn flimkien miegħi Antonello Abela u mal-mistednin tagħna Stefan Sultana, l-assistant coach ta' Hamrun Spartans, Dustin Vella, l-player ta' Hibernians u Derna Abdilla, l-coach ta' Gżira United, edin niddiskutu l-kampjonat BOV Premier li ġimgħet mufti tal-ġimgħa ilu u l-intrabaħ minn Hamrun Spartans sa tmien darba fl-istorja tagħhom. Ħalli nibda b'domanda ġenerali għall-membri kollha tal-panel tal-lejla. Nixtieq insaqsikom, min issorprendikom l-iktar matul dan il-kampjonat u min iddiżappuntakom l-iżjed? Darba nibda bik Darin. Naħseb kien hemm diversità, però li kuj kolli nażel naħseb l-iktar impressjoni kienu Santa Lucia għal-mod tal-futbol offensiv u ta' loba li taw li l-ħafna timijiet u naħseb tim li diżappuntani kien Balzan. Naħseb Balzan wara dawn l-aħħar erba' snin li dejjem kienu qed iżidu sena wara l-oħra biex li jerbu l-kampjonat, rebħu l-FA Trophy, naħseb din is-sena kien punt. Naqbel ma' Darin rigward Santa Lucia, kien tim ħafna plejer żgħażagħ u labu futbol pożittiv. Naħseb kienu sorpriża wara sen esperjenza fil-Premier swietom. Rigward diżappunti, naħseb li personalment nostri iktar żewġ timijiet li ddiżappuntaw kienu l-Belt u l-Furjana, għaliex l-Furjana kienu għadu ġejjin ħadu li kis-sena l-oħra. Għalkemm waqaf kif waqaf ma' xorta waħda, sena l-oħra kienu staġun eċċezzjonali għaliex kienu dejjem fl-ewwel post. Waqt li Valletta vera kellhom ħafna injuries dis-sena, però naħseb jien kien tim li ddiżappunta. Kellhom ħafna tibdil anke bħala coaching staff u hekk u naħseb jiena kien tim li ddiżappunta. Naħseb niżjed tim fil-fina tiegħek kien kellu staġun pożittiv, naħseb kien it-tim ta' mosta, beda konsistenti, baqa' konsistenti iżjed ma beda jgħaddi l-istaġun, rebħu kemm ma' timijiet ta' fuq ġifieri dejjem taw sfida il kull tim. Naħseb li iżjed punt li ddiżappunta naħseb Furjana wara issa oħra li rebħu l-kampjonat u kellhom ran fl-Ewropa tajba dissa naħseb. L-iżjed tim li ħadd ma stenna li ħajkollu daqshekk diffikultà f'dan l-istaġun. Apparti jekk naħseb it-tim tal-Belt ukoll anke wara l-akkwisti li għamlu f'Jannar naħseb xi daqsxejn ta' diżappunta għall-Belt naħseb kien hemm ukoll. Fil-ferma tiegħi naħseb li naqbel ma' diżappunt li kienu iżjed Valletta minn Florjana anke għax wieħed ma jistenniex il-Belt ikunu f'dik iż-żona naħa tisfel nofs il-klassifika. Eċċetera, bħala sorpriża, Santa Lucia kienu viċin ħafna anki għadżon Ewropa, bissa mural slima, għas-sempliċi raġuni illi ma stennejtomx ser kunu daqshekk b'saħħithom jiena u għal-futbol Malti hija xi ħaġa sabiħa wkoll li tim storiku bħal slima Wanderers bir-rispett kollu lejn it-timijiet kollha ikunu hemm fuq biss fl-aħħar mill-aħħar naħseb illi l-klassifika ma tikdibx u li eventwalment kulħadd jieħu l-ħaqqu. Stefan! Bla dubju li wieħed mill-aqwa plejers li kellkom matul dan il-kampjonat kien Franklin Sasser li flimkien ma' Dodo ħolqu kopja miċidjali fil-qalba tal-attakk. Nixtieq għal daqs tant kemm tgħid minn għandek fuq l-impatt ta' dan il-plejer u kemm kien deċiżiv għar-rebħ tal-kampjonat għall-Hamrun Spartans. Naqbel miegħek li tnejn li huma kellhom staġun tajjeb, però nemmen li s-saħħa tagħna din is-sena ma kienx l-individwalità imma il-kollettiv. Għaliex bl-akkwisti li għamilna inħoss li t-tim kollu funzjona tajjeb. Naturalment fil-futbol, fortunatament għalija jiena kont nilgħab striker. Ħafna drabi l-iktar li jispikka huwa dak il-plejer li jitfa' l-ballu fix xitta. Sa ser kellu staġun pożittiv, improvja ħafna minn meta ġi magħna f'awwissu għamel improvement kbir. Logħba wara logħba baqa' dejjem improvja, il-work rate tiegħu hija kienet impressjonanti. U naturalment kien assistit naħa minn Dodo, naħa l-għara kien hemm minn Bong, jiġri kellu lajnuna biex seta dispikka drassi. Lilin minn dis-sena però, taħseb li l-ħolma li l-President tagħkom Sur Joseph Portelli li għandu li wassal lil-Hamrun Spartans fil-gruppi ta' xi kompetizzjoni Ewropea tista' ssir realtà? Għalilek hija
انت سميت هولما ايش حاجه ديفيشلي ديفيشلي هافنا però nemmen jekk jekk inti tiffavorik xi ftit il-polsa dik li hija importanti issima. U jirnexxielek l-akwisti l-ġodda l-barranin ta' żekkhom jirnexxielek li vera toħloq kwadra kompetittiva bihom, nemmen li għalkemm hija diffiċli mhijiex impossibbli. Dejn, minn barra l-fatt li tliftu l-aħħar żewġ logħbiet tal-kampjonat li forsi anke setgħu kienu deċiżivi biex mit-tielet forsi se tispiċċaw it-tieni jew iżjed il-fuq. X'taħseb illi qatt jonqos biex Gżira United verament tkunu tistgħu mhux biss tiġġieldu sal-aħħar imma anke tirbħu l-kampjonat fil-futur? Anilek, il-fatt li tlifna l-aħħar żewġ partiti u bqajna t-tielet post, dak jien li ovvjament konna minna punti biżejjed biex sitt punti u xorta bqajna fit-tielet post. Kampjonat jintrabaħx f'ġurnata mal-ek huwa kampjonat għandek tul ta' partiti. X'jonqosna biex naslu hija l-perseveranza. Fil-futbol ma tistax tagħmel peċ tajba u taħseb li l-ħaq x'imkien u tiġi peċ ħażina u tarmixu kamal. Naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar il-konsistenza importanti. Matul il-kampjonat bħal ieħor kellna mumenti li forsi kienu setgħu kienu deċiżivi li setgħu kienu aktar punti. Ovvjament kulħadd jgħaddi minn dawn il-mumenti, jiena niftakar illi pereżempju aħna fallejna penalti, wieħed milli tawna ħafna stef, wieħed minn dawk li fallejna. Pereżempju ma' Santa Lucia konna tnejbi tnej u fallejna fin-92nd minute. Dawk jiġu żewġ punti. Lajna go ma tarxin fin-94. Toqgħod sejjer hekk kull tim ikollu minn daw, ta' ġifieri ma ridx ngħid illi għandna. Ma kienu forsi punti faċli li stajna ġibna biex konna nkunu iktar viċin it-timijiet ta' fuq. Jiena xorta nemmen illi dan kien staġun pożittiv. Naħseb illi krejna identità, kellna stil, kif konna nilagħbu naħseb wieħed mill-ftit illi dejjem użajna l-istess sistema, l-istess stil. U x-xogħol kien jidher. Ovvjament il-fatt li ma tratna xi jfisser il-ħamrom kienu aħjar minnha. U l-ħibs għamlu x'għol kienet iktar. Fl-aħħar mill-aħħar aħna fil-konfronti diretti, ma l-ħibs tlifna fl-ewwel round. U mal-ħamrun ġejna drot tlifna fit-tieni round. Jiġifieri ir-riżultat iħol u jorbot kollu. Ġifieri naħseb li dawn iż-żewġ timijiet fl-aħħar fil-klassifika ġew qabilna u naħseb kellhom il-merti tagħhom għalfejn ġew hemmhekk. Inkompli wieġeb għal dak illi jagħti inti biex jonqosna biex naslu. Naħseb it's a matter of time, forsi tista' tgħinek ilek f'dawn l-affarijiet, pereżempju l-kollega tiegħi Stefan, trid tirrimarka li daw pereżempju injuries kważi ftit xejn. Għalkemm kellhom skwadra qasira fejn flu martin, però komplu gawdu minna tul il-kampjonat kollu. Allura ovvjament dawk huma punti li jista' jkun li jrebħuk jew itel fuq kampjonat. Però bħal tajjeb inti fil-bidu l-klassifika qed ma tikdeb dan, jiġifieri minn kien l-ewwel kien ħaqu li jerbaħ il-kampjonat. Dan stien, anki jekk ġa semmejna xi ħaġa madwar żewġ programm ilu, biss kif illum għandi rappreżentant tat-tim ta' Hibernians xtaqt illi tajt kemm tgħid fuq il-President Tony Bezzina illi ħallina xi ftit tal-ġimgħat ilu. Forsi għandek xi esperjenza tixtieq taqsam dwarha u mbagħad anki minħabba l-fatt li Stefan kien ukoll plejer ta' Hibernians xtaqt ukoll nisma' xi ħaġa minn Stefan ukoll, biss ngħaddu l-mikrofonu l-plejer kurrenti ta' Hibernians qabel xi. Naħseb President Tony Bezzina kemm ħaġa speċjali li għalkemm president ta' klabb ta' Hibernians naħseb kien maħbub ma' kull klabb, jiġifieri la attraw xi għajn ħażina minnu dejjem kellu dik il-rivalità sportiva ma' kull klabb naħseb kien raġel li kemm nistgħu nħarġ dik tilfuħ naħseb intelef persuna fil-futbol Malti għax kien ġentlom onest ġifieri naħseb kellu l-kwalitajiet kollha li għandu jkollu President Malti huwa parti minn hekk. Naħseb apparti li kien il-president tal-klab dejjem ikun hemm biex jgħin lill-individwi u kull persuna ġol klab anke fuq affarijiet ta' ħajja oħrajn ġifieri. Jiġi ma naħsibx li hemm wisq xi nżid. Jiena mill-sentejnof, qatt ma smajtil xi ħadd jgħid kont tas-sur dawn. Mhux fis-sentejnof sa kemm ili fil-futbol. Għaliex kien bniedem hum l-immens kważi qatt ma jidher. Ikun fil-limelight, anzi jħobb dejjem joqgħod fil-ġemp u ma jħobbx li l-nibtu, qatt ma kien jiftaħar, kien jagħmel ħafna xogħol u kien niedem kif semma dan kien maħbub minn kulħadd u kien onest. Li għandu jgħidek ħajdulek kuċċe,
Minaj, ovvijament, minaj li timma bl-onesta kolla. Jena tifkir kħedis għalli nasurtoni. Grazzi l-Stefan, Danstin u Darin ta' għettin dawa l-program tal-lejla u grazzi u koll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom tal-Gura u Lilis Health and Beauty. L-intervista t-retorna l-ġumma d-dihla fejn ser nitkellmu fuq il-logħba prinċipali li ser ikollna mill-kampjonat Ingliż fit il-ġumma li ġej li hija il-klassika bejn Manchester United u Liverpool Football Club. Passoltu nfakkarkom biex issegwu dak kollu li kun qed jiġri fuq il-medji soċjali tagħna permezz tal-links li qed intukom fit is-sigla finali. L-intervista kif qed nilkom terġa' tirritorna l-ġimgħa d-dieħla. Sakemm neġgħu niltaqgħu, Antonello Bera jsellmilkom u jawguralkom il-kumplament tas-serata t-tajba. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Gura u Lily's Health and Beauty.